Din is-sena l-qrati ta' Malta qabżu rekord ta' ġurijiet bid-doppju tal-medja li normalment jinstemaw din is-sena diġà milħuqa u mistennija jinqabes. Dan intqal waqt żjara f'awla 29 awla ġdida li nfetħet fil-Qorti ta' Malta u li l-ħidma fiha diġà bdiet. Kollox fl-2025 ġew konklużi 16 il-ġuri u fada 2 oħra skedati sa tmiem is-sena. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard saħaq li b'kollox hemm ġurijiet skedati sa 2027. Dan huwa sinifikanti ħabba l-fatt li issa bl-investimenti li sar fl-awla ġdida jistgħu jsiru anke numru ta' ġurijiet simultanjament. Kif kellna l-okkażjoni f'diversi drabi din is-sena. Awla 29 bħala parti mill-investiment ta' $2 miljun fil-qorti għandha sistema ta' awdio ġdida. Għall-ewwel darba kemm f'din l-awla u eventwalment f'oħrajn se tiddaħħal sistema ta' tablets attrezzati għal ġurati biex dawn ikollhom id-dokumenti meħtieġa diġitalment. Dan it-tagħmir mhux se jkollu aċċess għall-internet u għall-midja soċjali biex tipproteġi l-ħidma tal-ġurati. It-tablets fil-ġurijiet se jwassal biex mhux biss innaqsu l-iskariġ tal-karta mill-proċess innifsu imma nimmassimizzaw ukoll il-ħin tal-uffiċjali tal-qorti. Waqt konferenza fil-binja tal-qorti il-Ministru Attard spjega li l-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Kostruzzjoni ra 11% żieda fil-fondi allokati, b'total ta' €93 miljun li tħabbru waqt il-budget tal-2026. Fost oħrajn aċċenna l-ħidma li saret fl-aħħar sena, dan inkludi 8 abbozzi tal-liġijiet approvati u 17 il-liġi sussidjarja, issaħħet ir-riżorsa umana inkluż bil-ħatrit ta' żewġ imħalfin u ħidmiet infrastrutturali oħra fil-binja kif ukoll oħrajn tal-qorti. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija tas-Servizzi tal-Qorti Vanessa Grek referit ukoll għal helpdesk inawgurat sena ilu u li jinsab qrib id-daħla ewlenija tal-qorti. Fil-helpdesk joffru diversi servizzi fosthom informazzjoni dwar affarijiet relatati mal-qrati, jagħtu kopji ta' sentenzi, jiċċekkjaw fuq differimenti, l-andamenti tal-kawżi tagħhom, kif ukoll informazzjoni ġenerali fuq il-qrati kollha li għandna fil-pajjiż. Referit ukoll għal servizz ieħor il-Helpline 153 li fl-aħħar sena rċieva aktar minn 2300 telefonata.